Kif għana ħbib, nispera li tinsabu tajbin, video qed jiġi rikordat ftit momenti wara il-Grand Prix ta' Turkija li iddetermina tista' tgħid is-seba' titlu ta' Lewis Hamilton u r-raba' wieħed konsekuttiv. Hamilton li daħal fl-istorja tal-Formula 1 tista' tgħid b'wirja ta' saħħa, wirja li ġiet ukoll wara strateġija li fija għal-kontrarju ta' sewwieqa oħra baqa bl-istess tersa għal ammont twil tal-ebs u għal darb'oħra bħalma qed jiġri bħal dan iż-żmien kull sena proset lill-partitarji ta' Lewis Hamilton li bis-saħħa tekraw lill-idolu tagħhom issa jilħaq lil Michael Schumacher fl-istorja tal-Formula 1 bdana is-seba' titlu mirbuħ titlu li tista' tgħid kien mistenni u minn issa nista' ngħidilkom li anke s-sena d-dieħla malli Hamilton jikkonferma li rebaħ il-kampjonat nistgħu nagħmluhom 8 bil-list. Il-konferma li Hamilton sibqa' mal-Mercedes qed nistennew wassa fil-ġimgħat li ġejjin. Nemmen li l-futur ta' Hamilton huwa li jagħmel sena oħra u mbagħad jirtira fit-tmiem il-kampjonat 2021. Proset Lewis, proset ukoll lil ħafna fanboys illi għandu. Komplement ta' tiġrija, tieni post spiċċa Sergio Perez imma fuq il-Racing Point għandna ftit xi ngħidu wkoll. Ejja nibdew billi ngħidu li l-bidu tajjeb li kellu Lance Stroll kien impressjonanti iżda ma sewa xejn il għaliex bidla tardiva tat-tajers anke fuq talba tal-istess sewwieq swietu qares il għaliex dik il-bidla ma servit għal xejn għaliex Stroll spiċċa d-disa, Perez kien qiegħed it-tieni iżda jkolli nisqar lill-fortuna għenetu xi ftit fl-ma sens il għaliex fl-aħħar lep kien hemm sew il-Ferrari ta' Charles Leclerc sew il-Ferrari ta' Sebastian Vettel li kienu ġejjin għalih. Leclerc jirnexxielu jaqbes il-Perez, jagħmel żball fil-kantuniera ta' wara, Perez u Vettel jaqbżu lil Leclerc u Perez spiċċa t-tieni, tieni post meritat u tieni post li anki jista' jgħid ħafna fuq il-futur tal-Mexico fil-Formula 1, futur illi tista' tgħid huwa biss determinat minn dak is-siġġu tar-Red Bull illi qatt fadal vakanti ħdejn Max Verstappen. Max Verstappen illi again sewqu u sew Alexander Albon kellhom ukoll iċ-ċans li jirbħu din it-tiġrija li xħin minnhom ukoll ir-Red Bull kienet l-aħjar karozza li tkun fuq it-trakka. Żbalji strateġiċi, żbalji tas-sewwieqa swewhom qares il għaliex Verstappen spiċċa s-sitta u Albon spiċċa s-seba' u wisqet nibża din it-tiġrija hija dik li l-Ingliżi sejħu id-detnel għal Alexander Albon u l-futur tiegħu mat-tim tar-Red Bull. Biex inkun onest, anki jekk il-Honda ħanamel parentesi fuq is-suq ta' trasferimenti qed jippressaw għal Tsunoda u lajtajja li Tsunoda issa żagħżugħ tal-Formula 2 li huwa puxjat mill-Honda appuntu jidher li ser ikun u issa jieħu t-tieni siġġu tal-Alfa Tauri biss jiena nħoss li Albon għandu jerġa' jitniżżel fit-tim tal-Alfa Tauri flimkien ma' Pierre Gasly ħalli naraw ftit u mbagħad jekk verament Albon ħaqqux post saħansita fil-Formula 1 biss wisqet nibża l wara llum Perez rebaħ iżjed marki fil-ġlieda għal dak it-tieni siġġu tar-Red Bull għalkemm lajta hija li dak is-siġġu huwa ta' Hülkenberg anke Verstappen jidher li jrid lilu. Nagħlqu l-parentesi fuq is-suq tat trasferimenti. Semmejna l-Ferrari. Illum kienu tajbin ħafna, Leclerc lab karta u swietu ħażin. Sebastian Vettel approfitta minna biex tela fuq il-podju llum għal daqstant minkejja l-fatt li huwa wieħed mill-iktar sewwaq li kritikajt anke f'dawn il-videos illum bravo Bastian iċ-ċinku il għaliex rnexxielu jitla fuq il-podju anke forsi b'mod fortunus iżda huwa podju illi
illum il-Ferrari ħadu on merit, forsi ma ħadux biss Leclerc, imma ħaduh bit-tieni sewwieq tagħhom Sebastian Vettel u għal daqstant bravo Bastian għax illum għamel tiġrija tajba. U issa nitkellmu fuq il-pjatto forte ta' dan il-video. Il-McLaren Renault ġibna 15 punt ieħor, jien sinċerament ma kontx qed nistenna li ħanoħroġ minn Istanbul punt wieħed aħseb wara 15, speċjalment wara l-provi ta' kwalifikazzjoni porkerija li kellna l-bieraħ u l-penalitajiet li ġew wara. Imma it-tires bdew jaħdmu fl-aħħar l-intermedji, Carlos Sainz ġil ħames, Lando Norris ġi 8 u għamilu koll aħjar ħin, ħadna 15 punt fundamentali għal dik li hija l-ġlida t-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi. Jekk xejn tajna l-Renault issa, il-għaliex il-Renault li kull ma ġabu għabis punt wieħed illum b'Daniel Ricciardo baqgħu b'136, Ivan Racing Point qabżuna għaliex għandhom 154 punt, iżda issa b'daw il-15 punt li ġibna l-McLaren għandna 149 punt. Bravo Carlos, bravo Lando, erġajtu għamiltuna gburin li nżommu mat-tim tal-McLaren, speċjalment ukoll l-strateġisti l-lum ħarġuna ta' nies. Issa wara l-lum forsi qed nibda nemmen li nistgħu ejja ngħidu għamilna pass biex forsi nżommu raba post. Fl-opinjoni tiegħi it-tielet nemmen li jispiċċaw il-Racing Point f'dan l-istadju, imma nispera u nemmen illi għall-inqas nispiċċaw il-raba dal-istaġun biex ngħidu għall-inqas żammejna wkoll il-pożizzjoni eċċellenti li ġibna s-sena l-oħra. Biss anke fuq il-kummenti li smajt minn Sainz fit-tmiem it-tiġrija għat-tielet post se nkunu hemm u jiena nemmen li dik il-gwerra t-tielet post se tiġi deċiża biss fl-aħħar kantuniera tal-aħħar leb tal-Grand Prix ta' Abu Dhabi fit-13 ta' Diċembru. Sa dan it-tant fingers crossed illi il-McLaren inżommu l-karozza hemm u ejja ngħidu ma nispiċċaw xi tielet biftit għalmenu nżommu raba, imma bla dubju ta' xejn għandi fiduċja għamja u fiduċja kbira fil-mexxej Zak Brown u fid-deputat mexxej Andreas Seidel illi se jżommu t-tim on their toes biex nippruvaw nagħmlu impreza oħra. Bravi McLaren u 15 punt illi huma fundamentali, qed ngħid 15 ukoll għaliex Lando Norris għamel l-aktar veloċità t-tiġrija, jiġifieri jekk qabel it-telli kont ħanuża l-kelma demoralizzat fil-sens li l-McLaren konna nispiċċaw nħorġu bidejna vojta fil-faddejnejt se tkun tiġrija tad-da, la vedo nera, la vedo dura, issa li għaddit it-tiġrija u ovvjament dbissima għal-fatt li t-tim papaja ġabdaw il-punti. Issa, l-azzjoni se tmur għall-aħħar triple header tal-istaġun li ħajkonna fil-vant nofsani, għandna żewġ tiġrijiet fil-Bahrejn u tellieqa oħra f'Abu Dhabi. Il-kampjonati ta' sewwieqa tal-kostrutturi issa huma lesti bilħaq Bottas. Għax ħan insija di. Bottas illum għamel tiġrija tal-biki. Danu l-pjan Valtteri li kellek frasek biex telep il-Hamilton. Minn meta ġejna s-sijunnu anki f'din it-tiġrija spin fuq spin fuq spin. No. Fil-fatt, naħseb illi il-Valtteri sentiħ il-laqam il-ġdid ta' Valtteri Barrichello għax illum wera li jista' jasal sal-livell ta' t-tieni sewwieqa. Mela, l-ura li konna qegħdin ngħidu biex anke nagħlqu dan il-video, issa l-azzjoni se tmur għall-Baħrejn għal żewġ tiġrijiet f'Sakir. Ovvjament issa l-attenzjoni se tkun fuq il-battalja, anzi l-gwerra t-tielet post, bil-pressjoni tkun sew fuq il-Racing Point, sew fuq il-McLaren u sew fuq il-Renault għaliex għalissa Renault se nżommhom hemmhekk biex naraw x'ser jiġri f'dawn it-tiġrijiet. Nisperaw illi l-McLaren għall-inqas nibqgħu nagħtu kedda l daw iż-żewġ timijiet u dawk it-13 punt vantaġġ li għandna fuq ir-Renault għall-inqas inżommuhom.
inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal dawk li huma video logs ta' din ix-xorta kif ukoll għal sessjonijiet ta' live gaming, sew bil-logħba Captain Tsubasa, sew bil-logħba ta' Formula 1, sew ukoll fuq il-logħba ta' FIFA. Klik klik klik. Kontenut ġurnalistiku fuq il-paġna ta' Facebook, iżda fuq kollox fuq il-sit tagħna antonellosportsvlog.wordpress.com. Grazzi lilkom li qegħdin ukoll titħlu segwu dal-aħbarijiet fuq dan is-sit u qed jipprova mill-ftit li jista' jagħmel dak kollu possibbli biex nżommu l-kulħadd aġġornati għal daqstant klik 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 hemmhekk ukoll. Finalment tinsewx il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing il-lejla mill-Grand Prix ta' Spanja fit-8:30 flimkien ma' Efrom Tabona u l-mistidna tiegħu. Klik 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 kif ukoll għal min irid jilgħab bl-aqwa kwoti f'Malta fuq diversi sports iżda b'mod responsabbli. Infakrukom ejjabed.com huwa s-sit għalikom. Kif testu minn dan kollu, għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament ta' s-sera ta' tajba ħbib.